Il-Pulizija Maltija kienet tikkunsidra lir-raġel Eġizzjan bħala l-moħħ wara l-pjan biex iddaħħal 100 kilogramma rasa tal-kannabis f'Malta. Għal dan l-assistent kummissarju tal-Pulizija Denis Tewma kif matul il-jum tat-tlieta beda dej il-ġuri ta' Ahmed El Fedali Enan, Eġizzjan li qed jiġi mixli bil-kompliċità fit-tentattiv ta' importazzjoni ta' droga mit-Tunezija lejn Malta. L-Eġizzjan ta' 52 sena jinsab mixli b'assoċjazzjoni biex jiġi importata droga f'każ li jmur lura għall-2010. Dwar dan il-każ kien għadda proċeduri fil-qorti Tunezina Tano Farrugia, ekspert tal-futbol li kien weħel 20 sena ħabs iżda nħeles 3 snin wara minħabba amnestija mill-Gvern Temporanju Tunezin kif kien tela President interim. Fix-xita tiegħu l-assistent kummissarju deskriva l-akkużat bħala fil-quċċata tal-piramida tal-pjan li fih kienet iddaħħal Malta mal-100 kilo ta' droga kannabis. Imma sfaxxa wara l-Pulizija Tunezina arrestat Malti li nstab fil-possess ta' 50 kilo rasa tal-kannabis. Xedu wkoll l-Ispettur Xavier Baldacchino u s-Surġett Geraldine Buttigieg li flimkien ma' pulizija oħra arrestaw lill-akkużat u għamlu tfittxija f'daru. Huma xedu li waqt ir-rejd fid-dar tiegħu insabu rċevuti ta' trasferimenti ta' flus barra minn Malta permezz tal-Western Union. Il-prosekuzzjoni xedet ukoll li l-Pulizija Tunezina sabet irċevuti li juru kif il-persuna li għaddit id-droga lil Tano Farrugia tħallset mingħand l-akkużat permezz ta' trasferiment ta' flus. Skont il-prosekuzzjoni assem tiegħu fil-pjan Tano Farrugia kellu jitħallas 15,000 euro. Il-Pulizija spjegat li Tano Farrugia kien ċempel lil ħuħ u qallu l-Pulizija Tunezina ġiet li ju jagħmel kuntatt mal-persuna li batutu t-Tunezija. Tano Farrugia talab lil ħuħ biex imur il-klab tal-Boċċi biex jintaqa' ma' ċertu Ahmed. Tano Farrugia għamel hekk, ma meta mar jkellem lil Ahmed li ġie identifikat bħala l-akkużat ma rridx ikellmu u x'inhu suspetta li xi ħaġa marret ħażin sabbat il-mowbajl mal-art. Il-prosekuzzjoni spjegat li wara li ġie identifikat l-akkużat, il-Pulizija Maltija arrestat l-Eġizzjan.